Il-Kulleġġ tal-Kummissarji tal-Unjoni Ewropea għalaq żewġ proċeduri oħra ta' ksur ta' regolamenti kontra Malta li żid in-numru ta' proċeduri ta' ksur ta' regolamenti magħluqa din is-sena għal 9. Id-deċiżjoni formali ttieħdet mill-Kulleġġ tal-Kummissarji wara li kienu sodisfatti bil-progress ta' Malta fir-rigward tal-konformità mar-regoli tal-Unjoni Ewropea. Waħda miż-żewġ proċeduri ta' ksur infetħet f'Novembru 2010 wara li l-Kummissjoni Ewropea sostniet li Malta naqset milli tapplika regolamenti fir-rigward ta' persuni li jirċievu pensjoni Maltija mis-sistema tas-Sigurtà Soċjali Statutorja u pensjoni tas-servizzi ċivili minn stat membru ieħor tal-Unjoni Ewropea. Madankollu sussegwentement għall-argumenti mresqa minn Malta, il-Qorti tal-Ġustizzja Ewropea ċaħdet għal kollox ir-rikors tal-Kummissjoni u għalqet il-proċedura ta' ksur minħabba li ma kienx hemm ksur ta' regoli tal-Unjoni Ewropea kif sostniet inizjalment il-Kummissjoni. It-tieni proċedura ta' ksur dwar l-implementazzjoni ta' direttivi ta' eżaminaturi tas-sewqan infetħet f'Ottubru 2015. L-awtoritajiet Maltin ipprovdew lill-Kummissjoni programm ta' taħriġ aġġornat b'testijiet uffiċjali li l-eżaminaturi tas-sewqan jagħmlu flimkien ma' assigurazzjoni ta' kwalità u l-arranġamenti ta' taħriġ perjodiku. Il-Kummissjoni Ewropea kienet sodisfatta bil-miżuri meħuda minn Malta u bekk għalqet dan il-ksur. F'kumment dwar id-deċiżjoni tal-Kummissjoni, id-Deputat Prim Ministru u Ministru tal-Affarijiet Ewropej Louis Grech qal li filwaqt li l-applikazzjoni effettiva ta' dritt tal-Unjoni Ewropea hija essenzjali sabiex l-Unjoni Ewropea tasal biex tilħaq l-għanijiet tagħha, il-Gvern Malti jemmen ukoll li għandu dmir li jsaħħaħ il-kredibilità tal-istituzzjonijiet tal-Unjoni Ewropea f'għajnejn iċ-ċittadini Maltin u l-pubbliku in ġenerali. Fil-fatt għalhekk, inqas ma jkollna ksur u iktar ma nagħlqu malajr każi ta' ksur, il-fidi taċ-ċittadini tagħna fil-proġett Ewropew se jkun akbar.